Is-sena li għaddiet Malta rreġistrat l-akbar ammont ta' karozzi tal-linji u coaches relattiv mal-popolazzjoni fl-Unjoni Ewropea kollha b'4.6 vetturi għal kull 1000 persuna. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat, fejn joħroġ li Malta kienet fost il-pajjiżi li għamlu l-akbar użu mill-karozzi tal-linja skont il-vjaġġi kollha, u dan minħabba n-noqqas ta' sistemi bħal ferroviji jew metro, u allura l-enfasi tibqa' fuq trasport pubbliku wieħed anke jekk minn din is-sena tal-Servizz qed jiġi inkorporat ma' trasport usa b'xejn bil-baħar. Waqt li kif imwiet is-Servizz se jkompli jiġi estis anke bejn Tasliema, Buġibba u Għawdex. Sa dan it-tant fl-2024 il-Eurostat qal li kien hemm iżjed minn 737,000 karozza tal-linja u coaches fl-Unjoni Ewropea kollha li jfissru medja ta' 1.6 vettura għal kull 1000 persuna jew kważi 3 darbiet anqas mir-rata ta' pajjiżna. Dan il-proporzjon Ewropew baqa' prattikament l-istess fl-aħħar 10 snin, waqt li n-numru ta' karozzi privati żdied b'mod konsiderevoli bejn l-2014 u l-2024. Wara Malta li fl-aħħar snin għamlet l-akbar investimenti f'tal-linja ġodda, inkluż dawk li jaħdmu kompletament bl-elettriku, isegwu l-Lussemburgu u l-Estonja bl-akbar ammonti ta' karozzi tal-linja u coaches għal kull 1000 persuna. Min-naħa l-oħra l-inqas rati instabu fl-Olanda, l-Ġermanja u l-Awstrija. Fuq livell Ewropew 5.1% tal-flotot tal-karozzi tal-linja u coaches ġew rinnovata fl-2024.